Xogħol ta' tisħiħ fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku f'Ħattart se jwassal biex tiżdied il-konnettività f'din il-lokalità biex tkompli tissaħħaħ ir-reżiljenza u l-flessibilità fil-grid tal-elettriku. Fi żjara f'Ħattart mill-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli u ċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta Ryan Fava, il-Ministru Dalli qalet li l-investiment jirrifletti l-impenn kontinwu tal-Gvern biex tkompli titjieb it-teknoloġija u l-infrastruttura tal-elettriku fil-pajjiż. Qalet li l-cables il-ġodda se jkomplu jsaħħu l-konnettività fil-waqt li jgħinu l-pajjiż jilħaq il-miri tiegħu bi provista tal-elettriku li tkun iktar flessibbli u reżiljenti. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta l-Inġinier Ryan Fava qal illi dan ix-xogħol ikompli jibni fuq ix-xogħol li nbeda s-sena l-oħra fejn tpoġġew aktar minn 82 kilometru cables ġodda taħt l-art. Ġewwa Ħattart hija waħda mill-21 lokalità li għandna. F'Ħattart qed impoġġu mal-medja ta' 4 kilometri ta' cables. Apparti r-rinforzar imma li qed impoġġu ġewwa Ħattart, ukoll ġewwa din is-substation qed inbidlu numru ta' cables ukoll kif ukoll qed inżidu numru ta' switchgears biex ikunu jistgħu jagħtu iżjed flessibilità f'każ illi tinqala ħsara. Ix-xogħol qed isir b'kollaborazzjoni ma' Infrastructure Malta u Transport Malta huwa parti mill-impenn tal-Enemalta li tqiegħed 60 kilometru ta' cables ġodda taħt l-art f'21 lokalità madwar Malta u Għawdex. Bħalissa għaddejjin ix-xogħlijiet fi 15 lokalità biex tiżdied il-konnettività fejn uħud minnhom diġà waslu fil-fażijiet finali tat-tlestija.